Il-cabin crew tal-Air Malta għandhom ikunu mlaqma minnu fih la darba dawn il-ħaddiema jkollhom kuntatt kontinwu ma' titjiriet li jkunu ġejjin mir-Renju Unit, il-pajjiż fejn oriġina l-varjant il-ġdid tal-COVID-19. F'stqarrija, l-Unjen tal-Cabin Crew saħqet li dawn kienu fuq quddiem net matul din il-pandemija globali fosthom għal titjiriet ta' ripatrijazzjoni u tal-merkanzija, kif ukoll illi l-ekwipaġġ tal-Air Malta kien kruċjali biex iġib lura provvisti mediċi tant meħtieġa. Ftit tal-ġimgħat ilu tħabbar illi kien imislilhom illi jieħdu t-tilqima, iżda s'issa dawn għadhom ma rċevew xejn. L-Unjen tal-Cabin Crew qalet illi l-varjant tar-Renju Unit seta' laħaq pajjiżna biss minn wieħed miż-żewġ punti ta' dħul, l-ajruport jew il-port, u bekk temmen illi dawn il-ħaddiema kellhom jingħataw preċedenza biex jitlaqmu. Għaldaqstant l-Unjen qed titlob biex dawn ma jitħallowx fil-għama u jingħataw it-tilqim mill-aktar fis.